L-aħħar irtokki fuq il-fosos tal-Furjana kif għadha aktar eluf ta' Maltin u Għawċin mistennija jingħaqdu hawnhekk fuq il-fosos biex jagħtu l-appoġġ lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Filwaqt il-Prim Ministru jirringrazzja għal dawk kollha li kienu parti minn dan is-suċċess biex verament Malta tgħix l-aqwa żmien. Il-mass meeting li se jibda l-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar bl-aqwa mużika u diski li jfakru l-isbaħ mumenti tal-kampanja elettorali matul ix-xahar ta' Mejju. Biex fis-seba' l-folla tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat li reġa' nagħta l-fiduċja assoluta tal-poplu biex jigverna u jmexxi l-Malta l-5 snin li ġejjin. Dan mistenni jsir fis-sfond ta' ċelebrazzjoni kbira kif spjega s-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis. Rebħa enormi, ġifieri fejn fiha kabbarna l-maġġoranza, ġifieri normalment meta inti tkun fil-gvern tnaqqas xi ftit ikun hemm iċ-ċans, imma bis-saħħa ta' kampanja pożittiva li saret u li ntqajna ma' kull persuna u morna f'kull lokalità u bit-tmexxija qlija li kienet jagħmel il-gvern irnexxielna li inkabru l-maġġoranza. Għal daqstant naħseb huwa iż-żmien li niċċelebraw u niċċelebraw kif inhu xira. Ġifieri aħna hawnhekk qed nippreparaw biex għada nilqgħu il-masses kbar ta' nies kif kienet ikollna fil-kampanja elettorali biex bekk inkunu qed nagħtu ċelebrazzjoni u ringrazzjament lill-Prim Ministru. Kampanja elettorali b'saħħitha fissret impenn minn numru kbir ta' volontiera li sem tagħhom kien wieħed strumentali iżda xorta waħda din il-kampanja rrikjediet eluf kbar ta' euro u għalhekk għada l-Partit Laburista se jkun qed jiġbor donazzjonijiet fuq il-fosos tal-Florjana f'maratona kbir ta' fondi. Għalhekk issa nitolbu li għal darb'oħra l-għajnuna tal-poplu Malti biex dawn ikunu jistgħu jitħallsu u nagħlqu din il-kampanja l-ispejjeż tagħha jiġu imħallsin kollha biex nagħlqu dan il-parti ta' dan ix-xogħol li sar. Dan fil-waqt li se tkun qed tiġi rkantata l-karozza tal-Prim Ministru bil-fondi kollha miġbura jmorru għall-karità. Wara d-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat isegwi aktar divertiment minn DJs lokali bis-sem ta' Alex Grek u Ryan Spiteri li jkomplu jalqu l-atmosfera ta' kampanja elettorali pożittiva u li tagħti bidu għall-aqwa żmien ta' pajjiżna.